Jien naħseb li l-bieraħ emotions flirt too much. U l-ewwel wieħed jien mbagħad skużajt ruħi jekk kont emotional żejjed għalija dan huwa suġġett emozjonali ħafna. Emozjonali ħafna għaliex jiena u familti jiena għaddejna minn kalvarju sħiħ fuq allegazzjoni li kienet gidba assoluta u li issa minn fuq li ġiet ipprovata li hija gidba assoluta min kien parteċipi f'din il-gidba irid jipprova jieħu r-raġun minn fuq il-bieraħ smajna l-assurdità illi għadu jemmen hekk minkejja inkjesta li l-kap tal-oppożizzjoni stess qal li l-kontenut tal-inkjesta minn nifisha meta jiġi ppubblikat żgur ma jbiddel xejn mill-konklużjoni tal-istess inkjesta. Il-klim kollu li qed wassal għal punt illi Simon Busuttil jew he was taken for a very big ride dan kollu jew inkella kien parti minn sistema li għamlet falsifikazzjonijiet u ippruvat iddaħħal destabilizzazzjoni fil-pajjiż u anke waslet għal sitwazzjoni fost oħrajn li waslet għal elezzjoni ġenerali. Jiġifieri għall-aħħar ma jerfax ir-responsabilità, jerfa' responsabilità mhux billi jitneħħa minn spokesperson, jerfa' responsabilità billi ma jibqax jirrappreżenta lill poplu fil-Parlament għax dak kollu li bbaża ruħu fuqu kien gidba mill-bidu sal-aħħar. Nerġa' ngħid, l-iskuża ruħi jien l-ewwel wieħed għat-ton. Imma xi kultant naħseb umani wkoll u dan it-tip ta' ma naħsibx li skuża ruħu għat-ton imma dak jagħmelu. Dan mhuwiex l-istil tiegħi imma din hija xi ħaġa li lili weġġatni u l-attitudni ta' Dr. Busuttil ma ngħidx tal-oppożizzjoni għax rajt l-attitudni ta' membri oħra tal-oppożizzjoni ġew ikellmuni anke wara. L-attitudni ta' Dr. Busuttil leaves much to be desired.